Għakom ġdid tal-programm Ribna, Sinjuri, kif nagħmlu dejjem mit-tnejn sa ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija fejn nitkellmu dwar dak kollu li qed jiġri madwarna, dejjem b'doża politika. Illum ser nkunu qegħdin nedikaw ftit minuti kif għamilna anke fi programmi preċedenti biex nitkellmu dwar il-famużi inkjesti maġisterjali. Diġà tkellimna dwar l-inkjesti maġisterjali u anke Nolan ta' spjegazzjoni ċara dwar dak li qed jinbutta il-Gvern brabta ma' dawn l-istess riformi sabiex inkunu nistgħu nirresponsabilizzaw iktar dawn l-istess inkjesti maġisterjali. Għaliex qiegħda ssir din ir-riforma partikolarment biex inkunu nistgħu nwaqfu l-abbużi li qegħdin isiru brabta ma' dawn l-istess inkjesti maġisterjali. Ħankun iktar preċiż, speċjalment l-abbużi li qed isiru mill-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi illi kontinwament minħabba li jagħmel parti mill-fera estremista li għadha teżisti sal-lum il-ġurnata fih dan il-Partit Nazzjonalista għalkemm hu jgħid li jkburi li issa ma jiffurmax parti mill-Partit Nazzjonalista, però dik l-istess fera għadha tiddetta n-narrattiva u l-aġenda tal-Partit Nazzjonalista. Din id-darba kellna konferm oħra, mhux minn Jason Azzopardi, iżda mill-qrati tal-ġustizzja tagħna, istituzzjoni fil-pajjiż tagħna li rridu nbaxxu rasna u anke meta ma naqblux jew inkella meta naqblu magħha rridu nirrispettaw id-deċiżjonijiet tagħha. Tkellimna dwar Ryan Spanjol, tkellimna dwar Carmelo Abela, tkellimna dwar Owen Bonnici, dawn kollha affaċċjaw allegazzjonijiet li fl-aħħar mill-aħħar spiċċaw bla bażi ta' xejn. Silvio Xkembri min-naħa tiegħu ukoll kien qiegħed jaffaċċja dawn l-istess allegazzjonijiet, però aħna nafu li tista' tappella fil-qrati ta' ġustizzja tagħna anke meta ma taqbilx ma' deċiżjoni. Din id-darba dawn l-istess allegazzjonijiet ġew konfermati minn sentenza tal-appell mill-qrati tagħna li huma infondati u m'għandhom l-ebda bażi li tista' titmexxa l quddiem din l-istess investigazzjoni jew inkella inkjesta maġisterjali. Jiena tajtkom spjegazzjoni qasira, introduzzjoni, però min-naħa tiegħu Nolan għandu spjegazzjoni ħafna iktar fid-dettall għaliex ser jagħti wkoll ħarsa kronoloġika tal-attakki li spiċċa vittma tagħhom l-istess Silvio Xkembri. Issa, għall-grazzja tal-Alla dawn l-istess attakki b'sentenza konfermata mill-Qorti tal-Appell, Silvio Xkembri jinstab li fil-verità l-allegazzjonijiet li waslu fil-konfront tiegħu kienu infondati u bla bażi ta' xejn. Ħansegwu flimkien. Inkjesta oħra mitluba minn Jason Azzopardi, meqjusa li bla bażi u għalhekk miċħuda issa fl-appell. Qed nirreferi għall-inkjesta mitluba fil-konfront tal-Ministru Silvio Xkembri. Din kienet waħda minn sensiela ta' inkjesti li Jason Azzopardi, l-eks deputat nazzjonalista talab. Din ukoll inkjesta oħra li ġiet miċħuda, jiġifieri ma ntlajtx. Azzopardi għamel talba biex tinfetaħ din l-inkjesta fil-konfront tal-Ministru Xkembri f'lejliet l-ewwel tas-sena. Iva sewwa smajt, f'lejliet l-ewwel tas-sena. Issa waslet id-deċiżjoni tal-appell u t-talba ġiet miċħuda. Dan wara li l-inkjesta ġiet miċħuda l-ewwel darba fil-bidu ta' frar. Imma Azzopardi appella bil-qorti terġa' tikkonferma d-deċiżjoni oriġinali, ċoe li ma kienx hemm bażi għal ftuħ ta' inkjesta. Ir-raġuni wara dan kollu skont id-digriet tal-imħallef illi ma jidher imkien li l-Ministru Xkembri kien involut fir-reati indikati minn Jason Azzopardi. L-allegazzjonijiet kienu marbuta ma' ħasil ta' flus jew li l-Ministru aċċetta xi rigal jew li kien ħati ta' trading in influence. Dan wassal biex il-qorti kriminali tiċħad it-talba tal-avukat tal-Aqda Repubblika Jason Azzopardi. X'faqar ta' politikux li biex minn għalik tirbaħ ftit punti politiċi tagħmel il-ħsara u tħammeġ lil dak li jkun mingħajr sens ta' umanità lejn il-persuna jew għar minn hekk lejn familtu. Nistaqsi, fejna l-etika politika? Grazzi, Nolan. Unfakkarkom illi jekk taħsbu li Jason Azzopardi min-naħa tiegħu ieħoss xi tip ta' rimors wara li jkun għamel dawn l-istess attakki. Anke meta l-istess qrati mbagħad ikunu ċaħdulu t-talbiet tiegħu għaliex ikunu infondati u nkella jkunu bla bażi. F'intervista reċenti ma' ġurnalist indipendenti l-istess Jason Azzopardi ġie mistoqsi x'dispeċir għandu jew inkella x'jagħmel wara li jinstab illi gideb dwar diversi persuni u l-risposta tiegħu kienet sempliċi. Xi trid ngħid iżjed, mhux sori? Jiena nħalli fidejkom biex taslu intom għall-ġudizzju tagħkom, ġifieri wara li tkun weġġajt il-persuna, wara li tkun ukoll ħammiġt ir-reputazzjoni ta' persuna għaliex sentenza ta' qorti konfermata minn appell jew le ċertu reputazzjoni u inkella ċertu stigma hemmhekk tibqa' sfortunatament għaliex m'għandna l-ebda dritt aħna li nintesew minn dak kollu li nkunu affaċċjajna, però minn naħa tiegħu Jason Azzopardi is-sori hija biżżejjed. Aħna nħallu fidejkom kif nagħmlu dejjem sabiex intom taslu għall-ġudizzju aħħari tagħkom u tkunu tistgħu tarblu dawn il-fatti li jurikom ukoll Nolan u taslu għal konklużjonijiet tagħkom. Intant minn naħa tiegħi ma baqa' li xejn iżjed xi nżid ħlief li nirringrazzjakom lilkom illi sseguna ta' kuljum it-tnejn sa' ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija dejjem fuq l-Istazzjon 1. Għalissa
Grazzi, unselmilkom.